Riċerka internazzjonali minn Corporate Carbon Data, kumpanija ġdida li tevalwa l-livelli fl-arja tad-diossidu tal-karbonju, is-CO2, ħabret kif 3 kumpaniji fil-produzzjoni tal-elettriku fl-Istati Uniti tal-Amerka kienu l-aktar responsabbli għat-tniġġis matul l-2021. Ta' minn barra li l-istħarriġ fost 35 pajjiż avvanzat fid-dinja u 12,000 kumpanija responsabbli għal madwar 27,000 impjanti jew faċilità ikklassifika lill-Istati Uniti nnifsu bħala l-aktar pajjiż li jniġġes fid-dinja. Il-kumpanija Amerikana fistra li tipproduċi madwar 41 gigawatts ta' enerġija, inkluż bin-nukleari mill-44 impjant tagħha, kienet qed tipproduċi l-aktar tniġġis minn fuels fossili. Miċ-ċifri tal-35 pajjiż li jinkludew ukoll 32 pajjiż Ewropew, pajjiżna ġie klassifikat it-tieni l-inqas li jipproduċi tniġġis, kemm minħabba ċokont tiegħu iżda wkoll għall-avvanzi li twettqu tal-aħħar snin, bħall-eliminazzjoni tal-użu tal-heavy fuel oil mill-impjanti tal-enerġija u l-introduzzjoni tal-interconnector. U biss il-Liechtenstein li hu carbon neutral, b'riżultati aħjar minn tagħna. Minn barrek anke wara l-ġbir tad-dejta f'dan l-istudju internazzjonali, pajjiżna kompla jinvesti fil-qalba ambjentali permezz tal-akbar pakkett finanzjarju approvat mill-Kummissjoni Ewropea, il-proġett tax-shore-to-ship, il-proċess tat-tieni interconnector masqalija, il-proċess tal-impjant tal-waste to energy u anke l-inċentivi miljonarji biex il-familji u n-negozji jmorru għal sorsi alternattivi ta' enerġija.